Il-pressjoni fuq l-Isptar Mater Dei minħabba l-kessa li għamlet fl-aħħar jiem tinħassu wkoll fl-emerġenza ta' tfal. Bit-tfal ikunu wkoll meqjusa bħala fost l-iktar sezzjonijiet vulnerabbli f'dawn iż-żminijiet. Fi kliem Claudine Aiken, Deputy Charge Nurse fl-emerġenza ta' tfal, it-temperatura mhix l-uniku għadu ta' ċkejknin. Fix-xitwa jkunu aktar vulnerabbli jmorru l-iskola, jieħdu kulħadd inqarb minn ta' kulħadd, ħasil ta' idejn ma jsirx. Daqshekk għala volja ngħidulhom kemm jista' jkun jaslu jdejhom u l-mikrobi jittieħdu faċilment. Fix-xitwa li għaddiet fl-emerġenza ta' tfal fl-Isptar Mater Dei daħlu madwar 12,000 tifel u tifla, ċifri jola minn perjodi oħra tas-sena. L-infermiera twissi li żjara l-isptar tista' tkun evitata anki bi ftit attenzjoni min-naħa tal-ġenituri. L-itfal irridu nrawmuhom illi kabru namlu kultura ta' tfal illi kif jazzu jalqu ħalqhom, jattu ħalqhom. Ukoll affarijiet bħal tissues ma jitfawhomx fejn hu jiġri. Toys, jekk pereżempju qegħdin toys u jixxerjaw it-toys, xi posti fejn jixxerjaw it-toys. Importanti li jiġu mnatfin ukoll. Din is-sena jidher li mhix se tkun eċċezzjoni u l-aħħar jiem kienu biżla ferm għal dawk li jaħdmu l-isptar. L-ewwel indikazzjonijiet juru li b'mod ġenerali fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei kien hemm żieda ta' bejn 12 u 20% ta' nies li daħlu l-isptar. Malcolm Karwana, speċjalist fid-Dipartiment tal-Emerġenza, qal li l-kooperazzjoni tal-pazjenti hija importanti biex f'dawn il-jiem ta' pressjoni kulħadd jingħata trattament xieraq. Dejjem irridu naqdu lil min hu l-iktar urġenti l-ewwel. U sakemm jibqgħu jiġu każijiet urġenti rridu dejjem nagħtu priorità lilhom. Minħabba din iċ-ċirkostanza li hija pjuttost estrema, speċjalment f'dan iż-żmien tas-sena, hemm nagħtu parir lil dawk in-nies, dawk il-pazjenti li jħossu li għandhom problema relattivament żgħira u li tista' tistenna kemm jista' jkun jikkonsultaw mat-tabib tal-familja tagħhom jew jekk huwa possibbli jużaw l-eqreb poliklinik fl-erja tagħhom.